Il-Gvern fil-qasam finanzjarju ekonomiku tkompli tikseb rikonoxximent minn aġenziji internazzjonali. Fl-aħħar rapport tagħha l-Aġenzija Standard & Poor's tirrikonoxxi l-impenn tal-Gvern bi programm leġislattiv li jinkorpora fih ta' riformi partikolarment fis-settur tal-enerġija. Dan qalu l-Ministru għall-Ekonomija u Tkabbir Ekonomiku Chris Cardona waqt li kienet jieħu sehem fil-programm televiżiv One Breakfast News. Stqar li meta wieħed janalizza r-riżultati tal-Aġenzija ta' Kreditu Internazzjonali jasal għal konklużjoni li l-Gvern laħaq l-aspettattivi tiegħu iktar kmieni milli mistenni. Fisser kif Standard & Poor's innutat li l-miri li ma ntlaħqux fi 15-il sena intlaħqu f'10 xhur. F'intervent fl-istess programm il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna qal li ratings bħal dawn huma importanza kbira. Fisser ir-riżultati bħala wieħed li jirrifletti l-politika effettiva tal-Gvern. Issa, illum, mhux qegħdin ngħidu x'se nagħmlu, imma x'qegħdin nagħmlu. U dik hija li konvertithom li mela issa, jekk wasal biex jagħmel din li kienet daqshekk diffiċli. Ir-riforma fil-jom kellha il-pjan tal-enerġija. Mela jaslu biex jagħmlu l-oħrajn. Il-politika tal-Gvern qed tibda tagħti l-frott tagħha u dan jikkontrasta mal-politika mħadna minn gvern preċedenti meta aġenziji bħal Standard & Poor's u l-Moody's niżlu r-ratings ta' Malta għal xhur sħaħ. Tkellem ukoll l-analista finanzjarju John Cassar White fejn saħaq li dan qed juri aktar konfidenza u fiduċja fil-Gvern. Iżda l-Oppożizzjoni mmexxija minn Simon Busuttil ħasbitha mod ieħor u qalet li l-Gvern li biex jasal għal miri tiegħu għandu jieħu parir mill-eks Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech. Qed nara il-Tonio Fenech bidritt qudiemi. Tonio, għandhom bżonn lilek għal ftit idejat kif inkabru l-ekonomija. Minn dak li ħareġ mir-rapport ta' Standard & Poor's jidher ċar li l-viżjoni u l-pjan ta' ħidma tal-Gvern se jwassal biex pajjiżna jkollna tkabbir ekonomiku waqt li jiżdied l-investiment u l-istabilità